ما jistax jitlaq issa jiġri billi jgħid is-soluzzjoni hija aktar Ewropa, jew is-soluzzjoni hija li tiżarma l-Ewropa, fil-sema tiegħi is-soluzzjoni hija Ewropa aktar flessibbli u Ewropa aktar realistika. Biss kulħadd jħoss li hemm problema fl-Unjoni Ewropea, imma ma naħsibx li hemm tweġiba waħda. Nemmen li hemm 27 tweġiba differenti. Għax kulħadd għandu realtajiet tiegħu forsi dik li rridu. Nkunu aktar ċari dwar. Jien issa l-ġimgħa d-dieħla tnejn fil-għodu nagħmel sqarrija wkoll fil-Parlament għal il-Parlament m'għandi jiddiskuti dan ir-riżultat. It-tlieta nkun għal Kunsill Ewropew u f'xi ħin naħseb l-erba' il-Kunsill Ewropew mbagħad jiltaq għall-ewwel darba b'27 membru. Issa b'mod formali u informali hija kwestjoni oħra. Matul dil-ġimgħa jinkelli diskussjonijiet kif kellhom il-Prim Ministri kollha mal-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk fejn rajna x'issa jiġri f'kull eventwalità u anke mil-livell Ewropew hemm dan l-eventwalitajiet li huma assettjati li jista' jiġri issa bejn illum u nhar it-tlieta l-iktar ħaġa naf li forsi ħafna nies ma jinteressahomx direttament imma l-iktar ħaġa li hija sensittiva huma s-swieq tal-kambju u s-swieq l-stock markets, jiġifieri jekk jiftħu. Wieħed irid jara wkoll l-eventwalità ta' xi pajjiżi li ma jħallux l-stock markets tagħhom jiftħu, wieħed irid jara l-FTSE l-Ingilterra, l-stock market ta' Londra, l-stock exchange ta' Londra, x'ħajkun qiegħed jagħmel f'dan ir-rigward, x'ħajkun qed jagħmel il-Bank Ċentrali Ingliż f'dan ir-rigward. U dawn huma l-affarijiet li wieħed irid josserva minn qrib illum nhar it-tnejn u t-tlieta sa kemm jiltaqgħu wkoll il-Kunsill Ewropew. Prim Ministru, nirringrazzjak ta' dawk il-kummenti, inawguralek il-kumplament tal-ħidma tajba jien bla dubju impenjativi. Nirringrazzjak ħafna kemm ngħaddi l-aħħar puntijaj, l-iktar punt importanti, Malta ippreparata għal din l-eventwalità. Din mhijiex situazzjoni fejn aħna rridu naraw x'ħa jiġri, imma situazzjoni fejn aħna qed pjanajna dak li jista' jiġri u issa nibdew minn dalgħodu stess natwaw dan il-pjan.